Fl-ittra pastorali għar-Randan bit-tema Ant min immorru, l-Arċisqof Pawlu Cremona u l-Isqof Mario Grech appellaw sabiex l-insara jarfu lill-Alla bħala l-ewwel edukatur u ma jibżawx jidħlu f'din ir-relazzjoni edukattiva li hu jixtieq iwaqqaf mal-poplu tiegħu fuq livell individwali kif ukoll bħala soċjetà. L-aħbar it-tajba tal-Evanġelju hija għal kulħadd. Dawk li jiġu l-Knisja, dawk li kienu fil-Knisja u telqu, u dawk li qegħdin ifittxu l-verità barra mill-Knisja. Kif fit-Tempju ta' Ġerusalemm kien hemm il-bitħa tal-pagani li fiha kienu jidħlu dawk li ma kienux lud, anki fil-Knisja tagħna jeħtieġ noħolqu spazju għal dawk li ma jemnux jew li jħossuhom bogħod mill-Knisja. Bħal Kristu li miet għal kulħadd biex kulħadd tisalva, il-Knisja oħd u għaddejja qatt ma tista' tkun esklusiva. Messaġġ ieħor kien dwar l-għarfien tal-Iskrittura. L-edukazzjoni vera fil-fidi tista' sseħħ biss f'għarfien aktar profond tal-kelma t'Alla. Jeħtieġ narfu il-ħtieġa urġenti li l-kelma t'Alla terġa' ssib posta fil-qalba tal-komunitajiet parrokjali tagħna u fiċ-ċentru tal-għaqdiet u l-movimenti li janimaw il-Knisja. Inħeġġu biex il-komunitajiet parrokjali tagħna jiffukaw iżjed u jinbnew iżjed fuq il-kelma t'Alla. Illum irridu narfu b'onestà li ħafna ħidmiet tagħna li ma jitilqux mill-kelma t'Alla u ma jwaslux għaliha huma biss sforzi inutli li taqlu u mhux jgħinu il-mixja edukattiva tal-poplu tagħna u l-formazzjoni nisranija tagħna. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret ma' ġenb il-Grotta ta' San Pawl ir-Rabat, il-Kumitat Organizzattiv tal-Knisja ħabbar il-programm pastorali għax-xahrejn li ġejjin bitħejjija żjara tal-Papa f'Malta. Fost diversi inizjattivi oħra għaż-żgħażagħ, it-tfal u l-lajċi kollha, dan il-programm jinkludi via sagra nazzjonali, pellegrinaġġ nazzjonali u s-sem tal-morda u l-anzjani. Id-dettalji kollha jinsabu fuq il-website il-ġdida li tnediet apposta għaż-żjara tal-Papa www.popemalta.org. 8 żgħażagħ ġew aċċettati uffiċjalment bħala kandidati għas-saċerdozju waqt qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Pawlu Cremona fil-Bażilika ta' Marija Bambina l-Isla. Dawn huma Dylan Buġejja, Robin Camilleri, Roderick Camilleri, Mario Dimek, Anthony Paul Fitzpatrick, Christian Anthony Muscat, George Kembri u Michael Zammit. Nhar is-Sibt fis-6 ta' filgħaxija l-Arċisqof Pawlu Cremona se jiċċelebra qudiesa fil-Knisja ta' Ħalaxaq fil-ftuħ ta' żjara pastorali f'din il-parroċċa. Għal aktar informazzjoni żur is-sit tal-Knisja f'Malta www.maltadiocese.org jew is-sit għaż-żjara tal-Papa www.popemalta.org.